Bejn id-9 u s-16 ta' Mejju se tittella l-5 edizzjoni tal-Malta Fashion Week li għat-tieni sena konsekuttiva se ssir f'numru ta' siti fil-Belt Valletta. Il-produttur eżekuttiv tal-Malta Fashion Week and Awards Adrian Mizzi sostna li dan l-avveniment jiġbed l-attenzjoni internazzjonali ta' bosta fis-settur e kif is-sena li għaddiet mal-40 gazzetta barranija kitbu dwaru. Barra minn hekk din is-sena Malta Fashion Week qed ikun reklamat u siltiet minnu se jixxandru fuq l-istazzjon ta' fama internazzjonali Fashion TV. Din il-ġimgħa se tinkludi fiha 14 l-avveniment bil-parteċipazzjoni ta' ditti lokali u internazzjonali kif ukoll bis-sem ta' eżibizzjonijiet minn artisti u diżinjaturi lokali ġodda. Mizzi tenna li jemmen li għandna nagħtu importanza kbira għal dak li hu Made in Malta, prodotti li kull ma jmur qed jiżdiedu fin-numru u fil-kwalità. Llum il-ġurnata qegħdin naraw il-talent lokali u mhux tal qegħdin naraw biss li qed jiġi apprezzat ukoll. In-nies illum il-ġurnata qiegħda tapprezza il-fatt u tapprezza t-talent tal-Made in Malta u dak huwa sodisfazzjoni enormi illi tara il-Made in Malta tiġi apprezzata anke meta bniedem jiġi biex ovvjament jixtri l-oġġett. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Mikallef saħaq li l-Malta Fashion Week tidħol fil-viżjoni ta' Valletta 2018 ta' riġenerazzjoni tal-Belt Valletta. Għax mhijiex xi ħaġa ta' darba imma opportunità li toħloq legat sostenibbli għal ġejjieni. Fakkar ukoll kif għal dan l-avveniment jiġu stilisti u diżinjaturi minn diversi oqsma u minn għadd ta' pajjiżi. Mikallef żied jgħid li l-Valletta 2018 temmen f'dan is-settur hekk kif jixed il-ħsieb li jinħoloq Valletta Design Cluster, ċentru fin-naħa t'isfel tal-Belt Valletta minn fejn diżinjaturi ikunu jistgħu joperaw. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici sostna li l-arti, inkluż id-diżin, mhijiex biss passatemp imma is-sors station għall-bosta. Indika wkoll il-Gvern għandu l-obbligu hekk kif indikat fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li jinċentiva setturi bħal tad-diżin u l-moda. Tenna li Valletta 2018 tinsab taħdem ma' inizjattivi bħal Malta Fashion Week propju għax tinċentiva żvilupp li ħalli wirt lil min ġej warajna lil miċ-ċelebrazzjonijiet ta' 3 snin oħra.